L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqa kważi 9 miljun passiġġier fl-2024, żieda ta' 14.8% fuq is-sena ta' qabel. Din kienet it-tieni l-ogħla rata ta' tkabbir fl-istorja tal-ajruport li kien inbena fil-bidu ta' snin 90 b'investiment qawwi minn Gvern Nazzjonalista. Waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-Malta International Airport issemma ritorn tal-Qatar Airways li se terġa' tibda ttir lejn Malta minn Lulju. Tħabbar li l-Malta International Airport irreġistrat profitt ta' 46.3 miljun minn dħul ta' 142.9 miljun. Fl-istess waqt l-impjegati żdiedu bi 13% bżieda fil-pagi u fl-ispejjeż operattivi. Il-Malta International Airport ħabbret programm ta' investiment ambizzjuż ta' 345 miljun li se jinfirex sal-2029. Dan jinkludi mal-200 miljun fl-infrastruttura tal-ajruport, 110 miljun fil-proġett kummerċjali u 24 miljun f'inizjattivi relatati mas-sostenibilità. Il-kap eżekuttiv tal-Malta International Airport, Alan Borg, spjega li l-proġett ta' espansjoni tat-terminal mhux biex jindirizza l-ħtiġijiet operattivi, issa jagħti wkoll l-importanza l-identità arkitettonika Maltija. L-arkat li se jintużaw għandhom 3 funzjonijiet ewlenin li jipprovdu kontinwità viżiva, joħolqu spazji bid-della l-passiġġieri u jonoraw l-istir tradizzjonali Malti. Il-ġebra tal-franka se tintuża biex jinżamm dan il-karattru Malti. Fost il-proġetti ewlenin hemm Apron 8, faċilità ġdida l-parkeġġ tal-ajruplani li ser tidħol fis-servizz għada. Fl-istess ħin ġie konkluż investiment ta' 4.5 miljuni f'VIP terminal ġdid li se jiftaħ fil-jiem ġejjin. Sky Parks 2 se jibda l-kostruzzjoni dan ix-xahar u ppjanat li jitlesta sal-2027 bi spazji kummerċjali u likanda li jkomplu jsaħħu l-irwol tal-ajruport bħala ċentru ta' attività ekonomika u ta' kwalità għolja.